Meta nisimgħu dwar il-prezzijiet tal-proprjetà f'Malta ħafna drabi nisimgħu numri kbar, iżda mhux kull ċifra tfisser l-istess ħaġa. Hemm żewġ modi komuni kif jitkejlu dawn il-prezzijiet: il-prezz medju u l-prezz medjan. Il-prezz medju huwa l-medja tal-prezzijiet kollha fis-suq tal-proprjetà, però hawnhekk jekk ikollok inti proprjetajiet bi prezz għali dak ħajġbidlek iċ-ċifra l fuq. Min-naħa l-oħra l-prezz medjan huwa dak il-prezz li jinstab preċiżament fin-nofs tas-suq. Skont studju li sar mill-KPMG, il-prezz medju tal-appartamenti f'Malta huwa ta' madwar 414,000 euro. Iżda il-prezz medjan, jiġifieri dak illi jiltaqa' miegħu l-biċċa l-kbira tax-xerrejja, huwa ta' madwar 317,000 euro. Iċ-ċifra ta' 414,000 hija il-medja, l-average, u ma jfissirx li ħafna nies qegħdin jixtru dik il-figura. Ifisser li n-nies qegħdin aktar jiltaqgħu ma' proprjetajiet bi prezz tipiku li huwa aktar viċin 300,000 li huwa il-medjan li kotajna aħna fir-rapport. ċifra simili tintuża wkoll mill-Bank Ċentrali ta' Malta li juża il-prezz medjan sabiex juri x'inhi s-sitwazzjoni reali fis-suq. Meta nħarsu lejn dawn iċ-ċifri huwa importanti li nifhmu x'qed jirrappreżentaw. Il-prezz medju u dak medjan it-tnejn huma korretti, iżda qed jgħidu żewġ affarijiet differenti.